tetelestai. Kończ. Mitwu. كم صبيح اللي فضل صحاب امتقان بشتاق لمزازو عينيك طلعون كم صبيح اللي ترقط وتستمع وتبقى تعرض لما الكام تفتحهم حسبت كم صبيح اللي تعيش وتعيش دربها فين واحد بيسجوهين اللي ما يعرفش دمها كم وصبيح اللي تعيش زازو هالديام عشو زمان اللي يسرق كل ما كسبت حلي الشمس في طلوعها بحال في نزولها يسيبك تملس ريج بعريد خليه القمر يلعب مع الزبولة طلقة اللي تموت بشتروط حييت كم صبيح اللي تطلع التشاتشات كلها وتنزل في القلويت في عمه بيا كم صبيح لمنس تكون من فلا واسمك يسر وين صار قلبك بس اللي عالشمس في طلوعها بحال في نزولها يسيبك تملس ريج بعريد خليه القمر يلعب مع الزبولة طلقة اللي تموت بشتروط كم صبيك يسبح بلا ما يدلم يا ويدلم بلا ما القلب بالبزة تخبط كم صبيح يكتب عتنت الكوبة سيسيب البورت سيد فوق موتش السبات خسبت كم صبيح اللي تبقى تعيش صنحار والنهار يصفى البيب باش ترجع تبدا كم صبيح دا الكليم لا ضربة نمنو ونمنو نعرف أشليلو
Aħna armati bid-dawl u kull provviżjon. X'imkien jeħtieġ naslu issa li triq avventura lina flimkien. Mai, mai, mai tilajla. Mai, mai, mai tilajla. Ma naġlux tilajla sissa dal-lot. Jeħtieġ li niflu ftit seħ kif tnissel Sansun. Mela, nibdew. Ħafna snin ilu. Location Palestina tal-lum. Raġel jismu Sansun kien tassew b'saħħtu ħafna. Imma qabel ommu Xieħa b'tfal. u missieru tirromanġlu fil-ħolm. Kellimhom dwar vjaġġ f'ħajjithom. Se jkollhom tarbija. Jeħtieġ li xaru ma jaqtawx u lanqas imbit ma jixrobx. Ommi, tirna nagħtu tamrej, ħabutu! Sabut jekk sekolok, baby. Imma dan Sansun, kif jidħol fi vjaġġ dil-ġimgħa l-kbira tagħna? Dis-sena illum. Jeħtieġ konna l-fin dwar dawk arroganti. Jaħsbu li ma jista' lihom ħadd. Se jikkritikawna billi m'għandniex il-sna ħsiena jtaqtqu dwarna. Imma sinjuri dwar ġodda, se tħassajna u tħaltu lin-Nażaret. Ma Sansun ma naġlux. Skont dik l-imħalfin, Sansun kiber l-ħakka. Lider, kien bħala mħallef fost nisoluk fil-ġudea imjassra taħt il-Filistej. U dik kienet daħla żgħira għal Sansun, il-golden boy tagħna. U kiber, u la kien jaqta' xaru, u lanqas jixrob xorbi jisakkar. Ma dan Sansu kien ħalija mezza kwistjoni. Ngħid oħra. Dan kellu ħabiba, imma din kienet ingħata u tmur ħaddieħor. Issa jirrabja! Joħroġ lek mitlubu qasba ma' demmu. Ma toffi tihom in-nar. Issa, għandna ħajkonna nħeddu bejn il-Lut u l-Filistej. Attenti. Saħtet biex Sansun, u fisilna u staċċu. Kemm taħu ħadukum, uri kemm tawmalu. U għatel li ju feroċi bla ma kellu xejn fih. U ċimbuċ ma nedewwa Filistej. Jaħar ilhom id-dwili u l-qam. Yes! Ma kellu uwis. Yeah, Sosfot. Ma jaħsibha xejn. Buri. U nisa barra minni. Il-Filistej għatlu l-lomx bintu, ħarqulu dar. Impattin. Tagħmel sew. Mela, għala l-bibin ta' bent il-Filistej u xarru nejn nartu. Il-Lut, nisu stess, il-Lut. Sansu, li mhux għaliex aħna nies. Imma Tiskur minn daru. Il-Filistej se jisterru u se ġibna fil-għali. Iva, Sansun sar.
ngħid. Jekk tortuni bil-kura mhux Jħalli jisux. Jekk tortuni biktaj ħafna drabi. Nortu! Ha! Zgirċa! Inti dejjem tajdu li tħobbu. Imma qalbek watri. U għaj, minn fejn ġejja saħħtek qalila. Dejjaqniex. Għalissa. Setqa b'biżir. Jien bniedem iddedikat lill-Alla dak li wlid li waħdu setar. Mus ma rasi ma jmisqat u xoftejja ma jmissux xorb li jissaq. Rajtu, kixif li qalbu kollha bil-qalba. Rabitu! Issa, xorb li jisaq.
l-entusjasmu niżufjattaw bih. U sissa, Samsun laħaq kibirlu xaru bħal qabel. Ejja Samsun! Dur! Innexta! Isfel! Imxu! Orsu boy! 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 Hommi! U għerħina għammissibli li fuqom jistrieħ dan il-maqdes. Ja sidi! Mulej! Ftakar fija! Għawwini għall-lanqas bid-darba biss! Ja Alla! Ħad itħallas fil-Filistej! Imqara l-waħda minn għajnejja! Waħda ma kollonna xeru l-oħra. Lemin! U miet Samsun u aktar minn 3000 daqqa. Ex-mewtu! Samsun! Għadhom iktar mill-li f'ħajtu! Indunajtu xaru. Barka. Għal-kalanni. ċabru! Jien, tinġgħid Samsun, ma Ifem, kien vjaġġieba sal Samsun. Mill-burija, sa ma skopra sejħa tiegħu x'kienet. Imma Samsun kien leader ta' bilħaq. Jew meta l-Omejnija li ġib sensir biss meta safa mafeġ u mifruġ. Lider, kap, mexxej ta' s-soffa. Kif tarfu? Tejta, dik tista' ssib minnu hekk. Oħra, differenti. Minnu li dak tempu jikteb dritt fuq il-linji mawġa tagħna. Jew ġieli ma nintebux li. Meta persuna tibda fil-boxra. Tisboxra. xi kolonna b'fajt li stija sal-jaqta. Ejjew għandi! Intom ukoll! Ejjew! U l-familja? Il-mara, il-konjata, il-dajsa bil-lu. Il-karriera, l-image. Il-laħħatajja kif jien, ma mbagħadix. Jien jeħtieġ li nibqa' f'kuntatt kuljum mal-followers. Kulla frandi, ta' missieri. Din is-sejħa lill-apostli, lil dawn, lilna, lilkom. Aħna ħeklufa. Tul vjaġġ. Matla. Imxenqa għal-mexxejja leaders autentiċi. Neħtiġuhom biex juruna triq kif jgħixu huma, mhux bil-paroli biss. Għall-ewwel tħassibna. Imbagħad dejjem nistaqsu tajtku il-Messija. Tanu, il-Nazarenu, fostna. Imma kif jgħid fostna dawar bil-tfal? Muħu hemm kif għandhom li ma jmurx jixtu. Għallhom it-tfal jiġu għandi, iżommhomx. Ismin jinbidel minn ġewwa u jsir bħal. Ikun kbir saddet ismewit. Ma dan il-kwiet kellu jiġi il-Messija. Naw kif spiċċa. B'xi pensjoni u b'xi ġob ħafna beks naraw
aħjar li tintrabat u ġebda ta' tlima u jitfaw bil-baħħu. Baħħu bija saltet ismewit u tagħmlu safi f'qalbu bħal. U għal-majn jinsadina ta' madwaru jħaddamhom u jibbereku. Għaraw li ħadd minnkom ma jismel il-wieħed minn dawn il-ċkejtniet. Ngħidilkom, l-anġli tagħhom kull ħin jaraw iċ-missieri tas-sema. Żomm waħda, it-tfal fil-familji għajla nisimgħuhom. Mhux għandha fl-omeli, nitkellmu fuq l-irjus tagħhom. Ajla nkellmuhom, infhmuhom. Kos, kikollhom x'istaqsu mill-għalem. Nesqu fil-ġeb. F'xi waqtiet iva. Imma l-imħabba dejjem tirbaħ fuq il-biża'. Jien ma nistax nifhem x'għaddejt, kliet idan. Iktar ma tikbru tħobbu iktar tifhmuh dan il-kliem. Hekk biss. Darba għannaqtu fejn jaqtax il-ġidmi. Imma wieħed barrani biss ġirod li ħaj. Grazzi. Aħfirli. Naħfirlek. Jekk jogħġbu, żommu dan il-kliem dejjem fuq fomkom. Inti kont tilab bħalna meta kont żgħir. Kont inħobb nilab fil-duna. Xi ċajda bejn il-bieb qatt ma naħseb. Għandna biċċa njama ftit tafal jew ċaq, konna nagħmlu festa. U ħajjitna ġirja waħda, vjaġġ biċ-tfal. Profi, Ħader Fejn ix-ximkien? fejn? Infittxu xiex. Bet is-sempliċità f'ħajjitna. F'ħajjetu liedna. Ġen! Ġina nexxili fuq l-instagram tal-mami. Jew ħafna gwerra. Tfal bħalna ma kellhom dar jew toys għalfejn ġiegħ. Xi tħoss? Nara ħafna ġridi. Inħossom ġo fija jien. Imma nara ħafna tama wkoll. Ħadd mhu żgħir wisq biex jagħmel differenza. Għalhekk, intom. Imma ġaddu, kif ikollok mobile, twieġeb il-messaġġi tagħna. Inwieġeb il kulħadd minkejja li tibagħtu xi ħames voice notes wara xulxin. Ħassilni kelma tħalluli, naħseb Petru u d-dixxifli ma jlaħqux magħhom. Għalhekk isut, din il-qattuża tiegħek bibi, tħobbuna l-mali. Inħobbhom ħafna. Huma wkoll waslu b'xara ta' mħabba. Għalhekk nirrabja meta jgħidu li xi ħadd kiefer annimalja waħda. So, dak kif m'intix li bas bar sneakers u meti li jekk nimxi ħafi waġġa saqajja. Top magħhom illum mest nilbis xi par ġdid, xi White Air Forces, Imma le, jiena rrid inħoss il-qija tal-art. Imma tisu, kif nistgħu ngħinu aħna d-nażar? Tistgħu tagħmlu ħafna. Taqtawx qalbkom. Ibqgħu tbissmu. Anzi, kunu intom it-tbissima tiegħi. Tiġġeldux bejnietkom, U għejnu, iktar ma tgħinu tkunu qed tiżiraw is-slim. Tiftħu l-bibien tal-ġenna fuq dil-art. Illum. Sewa ma, għalfejn ikun hawn ħafna tfal f'qar u morda. Mela ħanidilkom storja. Infemmu ftit l-sfond tal-ġraja ta' taħtin tal-Fox. Rig Light, il-festa tal-Lut. Kemm il-ħadet dwar il-Battista. Li madre marret jinħebba. Madre li xi kif kif nies ta' kull xefka, baqqaw ħerqana jfittxu. Raw fih mexxej. Riedu miraklu. Sabuna f'Tiberija, hemm il-pagani kienu l-iktar smati. Saħta għalina. Smajna b'ħafna miraklu ġubijiet. Ħemerijiet, stħarjin, massulu U morru lem, lajnijom waħda stess, l-imbik ma jitkellmu. Burberiko. Għamat finħuħkom bla der, sħarijin liħet ix-xitan. Nirfulu! l-għom jitjerġaw jaraw, il-mifluġi jitfejqu, jimxu u jaqżu l-ver. Nitħassaru minn dawn il-nies. Issirhom tlettijiem imqabbdin jgħid. Lilla, fuq hekk ħada kontrihom. Ma jafu jitħassru l-ħadd. Nibatu sajbin ma rridx. Se jifnew fi triqthom lura. Imnejn se nġibu ħobs biżejjed biex tixba ġewwa qalbi. Hawn fix-xahri
Twom intu jieklu. Aħna, kif nistaw? Dejjem jgħala xibdinta. U kon għafti, il-ġuħ tal-lum, mux tal-fons biss. Asbi fejn binar, asba fil-fejn biex imqad jifreku. Isbaħnek għaw tħajja għandu 5 ħobsiet u 7 ħobsiet. Ettara, aħna dejjem li nistaw, imma kemm jgħidu kasna. Ma dawn, xinu ma dawn niskola? ġellu nisipoġu bil-qeda. Mara, aħna, u dawn, Ħoġejna! Araw, ħar. Għal-ħobs, kif ħarstu lejn is-sema, rabt il-ħajr u qassam. U qassamna. U kulħadd ħa kemm rid. Bil-ferda u bija, għala biex ralfa jgħu. Trid jgħu sultan. Jiena u fikrot. Il-mati. termos kafe għandi. Jien biex tafi kollha il-parti. U jeħtieġ tiġmaw il-ġejjeġ ġdida. Tallu ma jinħela xejn. Kos, jekk naqsmu jkollna bejnietna, il-ġoħed nafru, u jibda nagħmlu wkoll. Ibdew naxxu noffa dak li kien bħala. ċella. Għawni l-mela f-skilna? Jasla, kif l-għabbi seta juqa? Saddet izlej seta l-għabbi. Il-qatta waqtu għal-torri. Fej sejjer? Taħraġ! Il-miratu qed iseħħ. Id-dinja mġita kulħadd u jibqa' żejjed. Mela qasmu kollox baqal. Bla reba qasmu dak li għandkom. U tgħixu fis-slim. Konna niġru miegħu idur ixandar aħbar li mnid bil-fer. Insejna dak kollu li konna qabel. Imma tassu, zappoti, kif għadilkom? Lili ta' zidi kiku. Is-santi aċċekanti. Thinking out of the box. Jew fasfor, spoil. Pietru, kellu żewġ sejħin. Ewwata fil-bidu, il-katħan sejħlu wara. Aħna nafu li ġiri tkellimna lesu, nirafnu f'kajtu. Imma xi drabi ma nifhmux sew xi trid tgħidilna. Imma imbagħad saħħet oħra. Meta Ġesu kien għamil il-win. U din min għadu jemmina. Ejja din, Silafu ilhom kif jerġgħu jisem. Sejjer l-istat. Fejn ġej? Ġumija, għal-kol. Aħna li għam ukoll, il-vjaġġi kompli. Għanna dawla mal-lejn. Bilħaq, sabber dar li hemm ukoll. Isma' inti ma kontx fija. Dawn jafu li inti kont fil-ħadd. Mela, murkom tikkonfokkom mal-qassisin ħadd. Ir-reba x'kamillek. Ejja raħu. Ejja raħu, ma nafu. Għana. Ma tfeċ
dawn. Li l-istaqsini wkoll, hekk? Iva, mulej, int taf li ħobbok ila l-ħrif tiegħek. X'nu minn ħobbni? Iva, mulej, taf, int il-ħobbok. Iva. Ma nafx kien hekk, fitt. Mela ira n-naġġ tiegħi. Mela bdiet. Tħobbni ta' bil-ħaq. Tinsisti? Daqshekk? U Pietru qalbu asmet mistaqsija tal-darbi ta' ħobbux. Ftakarx fit-tliet ċaqliet ta' qabel. Nibda, nisbi, nibgħu. Iva mulej, int taf kollox. Int taf li nħobbok. Ejja, irriduh. Mela ira n-naġġ tiegħi. Proset. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixtieq. Illum int. Ħadd mitt idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tridx. Dan għalulu biex jurjek daħlu kamissa ta' l-alla. Piet, ejja warajna. U dik is-sejħa hija lina l-kol u flimkien. Illa l-kuru fija. La raj, la ħodda, la naġa, u la qasam fallaklu, ħalda, mela, mela. Zon, għarel, id-derju li ħarma tfal. Tessu, int għattu l-bjajt. Dan il-tmur tiegħu f'tempju seħħ fil-ftuħ tal-missjoni tiegħu. Jew kien fi vjaġġ ħajtu Ġerusalemm bħal profeti kollha tagħha. Fid-daħ, fit-tempju. Il-bit ħakka barra jisfasu. Bejja ma' sakrifiċi. Milli sarra fil-frut biex titħallas il-taxxa tal-xekel. Storju ġen burdel. U għamil sawt bil-gula. Il-keċċa tal-kolla li kienu qed ibiegħu jixtru. U l-kambin tal-bija ta' tukim. Dari! Dari dan id-dar tissejja bħal-ġnus kollha! U intom għamiltuha ħarta ħallelin! Din it-tissija tassisi. Jew għal dawk li jridu ta' ġomma. Jew dak li jmorru knisja biss għall-kurjanza. Funeral l-ewwel tarba. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Ikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Kull fita. Illum iġiex tħossi jekk tissaffa il-knisja jgħid li jitwaqqaf. Mel-oħra, għadhom u għandhom it-tfal jiġu mal ma jfaħħru l-alla. You are the one who saves us, worthy of all our praises. ċamparo, sikketom! Jekk jissibtu dawn il-kol il-bal, mela ħajajja fil-ħaġar! Kieku kantajtu bil-Malti kont nitħannen iktar. Mela ma rajtu wixi, bil-fommi ċkejnin u drabi tal-ħalli, jiena ħejjejta lija l-ikbar tifħin. You are the one who saves us, worthy of all our praises. Il-qassisinu kittiba, issa raw fejn teddina. Taħli l-om f'dan.
Però mnija sekula sekuloru. Taraw dan għamlu minn kollox biex jieħduh. Imma kien jibżaw minnu. Din ir-rabta li jgħidu li ħoss mas-setani. Dawa! Jeħtieġ naraw s-senat. Se jġenna iktar il-ġmija wara. Qed jidher jitbiegħed mill-ħan obbligata. Issa, Fast! Ġuda deru dim il-barat tal-poplu. Alla, qed titlef il-fiduċja fih. X'tagħmlu bih? Lemmu l-konfidenti. Il-flus. Xenqa jew żamma tas-seta. Il-poter. 30 biċċa tal-frida. oħra. Fast! ċenatu! Jiġu rumani, dik il-stor il-ċans tawlek fem. Irridu sinjal. Issa, għaw kontiena. Għalma mis-senijietna kienu manna fil-desert. Jien il-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jkun qatt bil-ġuħ. Min jemmen fija ma jieħdu għaċ qatt. Ġabarna madwar bosta, ikla bejn il-bib, minkejja li kien jaffi ċaħdit tagħna wkoll. Sinjali, biswit, jiena ma'kom dejjem sal-aħħar. Ġismi, tabernaklu salik, demmi xorb għalikom. Għaxin għalikom fuq dil-art sal-ħajja ta' dejjem. Il-Knisja hija qaddisa imma midimba. Imma bl-Ewkaristija tibqa' ħajja. U is-sostru. M'hemmx slim l-armaturi. Mingħajr sena. Is-salib jonġolkom fi bnedmin sħaħ. Se jibqa' ma jinftehimx. Jew jinftiehem ħażin. Fast! Issa ċersemoni ġuda! Busso! Islim, Rabbi. Busso! Ħabib, bew sa tiġtu li bin il-bniedem. Marre nagħtu bis-sejf! Daħħal is-sejf il-għand. Min jagħti bis-sejf imut bis-sejf. Issa Pilatu! Suppost jikxfu l-verità sewwa. Abjad fuq iswed. L-aħwa, għataw minn etibati bla wisq inġustizzi. Nifru vjaġġ fil-baqija ta' jendis. Nelson Mandela. Dan minn stililu, ismu tqil. Ma nixtennek suwiċ.
biex jiġi jixbu. Iżda wieħed fosta, ready to embody the spirit. Dan sejna nilġu, xi siltiet minn ġrajietu hawn il-lum. Ma jistix nisku. Senżawġu il-bidel kontroversjali bħal Mandela maġġuri għal ta' Kristu se jkun hemm min jikkritikana. Mandela ma kienx għaddis miexi fl-art. Għal-su. Imma Hemm differenzi. Il-ġuri tagħna fil-Pont l-intent l-1964 kien ġuri fażul. Dejjem sostnet. Tagħna s-sulet hija xhieda qattisa kontra l-faqar u l-maqqas tal-lini tal-għar. Moħna hemm. Issa, l-imħallef defett fil-ġuri ta' Mandela jaf ikun l-istess Pilatu. Il-ħassisin jaf ikunu prosekuturi fl-istess ġuri. Kollox kien infassal biex jintlaħaq il-ħan. Li u l-sħabi jitajruna minn nofs. imma nistgħu aħdmu minn Mandela tul ħajtu kollha. Jaċrajitu, fitxu dwaru. Għal-maj, 28 sena f'ħabsin. Biss, meta kien ikkalzrat f'miniera tal-ġin, aslu ċari ma tħalla jilbes. Kien vjaġġ b'ħafna jiem u tlam. ċili ġiet nispiċċa naqta jinsi mill-umanità. Ma tajġ jekk jiġri l-ek, jwaslet disperazzjoni sal-mewt. Wara pressjoni internazzjonali inħeles fil-ħabs. Poġġa madwar bejta saħan sitra Ma minn tefaw il-ħabs ukoll. Bad, ma wassal għad-demokrazija f'pajjiżu. Tellaw president ta' pajjiżu. Wara, ma rridx joqgħod tat-tieni darba. Eżempju ħar. Għalissa, taħseb, Pilatu, fidel. Akkużi ġibu kontrek lil dan ir-raġel. U kemm ħatja ta' abbużi sessuali joħorġu b'xi probation? Ta' barsi ħatja. Xorta jibqgħu jiġu madwarna, narawhom ma' wiċċna. jew isiru x'żbalji. Apposta. Maħduma minn dawk li supposti jaħdmu biex isseħħ ġustizzja. Kieku ma miex ksara, konna se nħuq fidejk. Teddida għalik għalina. Xewweġ biex ma jitħallsux ħaraġ minn ċesar. Bużirris, it-taxxi. Da, Għamel lilu nifsu. Binalla. għamel lilu nifsu sultan. U oter. U dak xewweġ nafsu. Teddida xkiela slib fil-pajjiż. Meħtieġa kundanna ħaġa. Ma jistawx il-bojot jibqaw jinnaqrulhom jeddietu. Xi twieġeb għal dan l-akkużi miġiba kontrik, Tibqa' sieket? Ma niddefendix li l-nifsi qudiem l-inġustizzja. Pjuttost, nażel li nikxef il-kawża. L-Afrika, fl-Afrika t'isfel, is-South Africa, hemm is-Suez stmati bħal karfa. Ħuduh. Għamlu ħaq minnu intom skont il-liġi tagħna. Il-ġi ta' Afgan. Jafu sejnu moħħom. Min qabel. U aħna niksruhom. Laws are there to be broken. Bax. Tistaħbewx wara subajkom billi titkataw bil-barat. Popli nafu mix-xejja li xilqulu. Ħabu bari, ħabu sar, għalta kollha għarrifat, kilma fjetta, kilma ta'. M'għandniex jekk noqtlu il-ħadd. Noqtu billi nikolonjaw. Kellek termini. Hekk tagħmlu lili. Inti is-sultan tal-Lut? Ta' dawn? Fuq din, aħna se nibqgħu gallerija. Għalissa. Meta min jippretendi li hu tajjeb jibqa' bidejn fuq żakku. Il-ħassel isalta. Dan il-kliem qed tajdu int minn moħħok? Jew qalulek oħrajn fuqi? U int akkużat li tmexxi resistenza klandestina, soppressiva u violenti. Jien il-qattej qatt ħieles ta' poplu maħkes.
Is-suwed imxenqa li jkunu ħilsa. Jaqgħu jien illudi il-qassisi l-kbar, ġensek, dawk fidejja. X'għamilt? Sadnati mhijiex ta' Hawnhekk jagħmel, jibqa' ġas, ma jagħmel xejn. Babbu ma jintervjenix. Jiġifieri, jekk il-fqir ma jibqalu ebda għażla bejn li juża l-vjolenza jew imut, x'taħsbu li għandu jagħżel? Il-verità tas-sewwa taħdem waħedha jekk titħalla. Ibis tenniskom. Imma l-ewwel vjolenza trid tkun fuqek innifsek li trażżan il-qrusa u mibeda ta' ġofik. Li tgħix ħieles, mhux li ma jkunx fil-ħabs, daqskemm il-paċi. Mhijiex nuqqas ta' gwerer. kieku sadnati kienet ta' il-qaddejja tiegħi kienu jitqabdu. Ma nkunx merti fidejk. Imma issa sadnati mhijiex ta' Minti sultan ta' bil-ħaq? Int qed. Jew mintix. Meta umana, iwa, sultan imma meta l-bestizna, Iva, jien sultan, jien malik tal-ek, ġejt fid-dinja biex nixed tas-sewwa. Int, Pilatu, Ega! Kwidek veritas. X'inhi s-sewwa? Stalna ta' dritt mhix id-dritt ta' stalna. Counterbalance. Kurjet li għandu, iġor miegħu id-dmir. Right, yes, duties. So and so. Sewwa kien madwarek, qiegħda f'qalbek. Ċħadaqat il-verità. Il-ġustizzja titlob li jissewwa dwar l-inġustizzja f'pajjiżi tkun magħrufa. X'inhi s-sowma? Is-sowma x'inhi? Set wieġeb? Wieġeb, issa! Is-skid tiegħu nefbisna l-koll. Daħħalna l-koll f'kuxxitna. Jekk għadha kuxjenza? Jekk. Ma nsibx li jafir. Araw, ikkom għandkom drawa li teqolkom wieħed fil-lajt. Se li teqilkom lil dan. Le! Lis-sultan tal-lut. Le, mhux lil dan. It-tilmina l-baraka! U titkazawx bejn għallut, intom bħal min jidaj, min ifotti u min gaffa. Iva, nibżaw minnu, nismaw. Ja, u min ġwerja tuħalin. La, dak le, iqabżinna ċinga. Numbraw, Nittimraw maċċex! Sa nagħmel dan jgħidu l-Messija. U salbu s-sanaraw. Salbu! Ek! Ma x'deni jagħmel? Iva, salbu! Ma nsibx li jafir. Salbitku bis-swat u nitilqu. Swat u salbu! Crucify him! Imma moħna, għajla jmur fuq minn etibati bl-ħtija bħalissa. Dejjem hemm fis-soċjetà fejn id-dedmin jgħixu ħielsa, flimkien, b'opportunitajiet indaqsa għal kulħadd. Jalla nara titwettaq din il-ħolma. Ponsu stewġ, indaħalx fil-bicċa ta' karraċa l-fajnek. Batit ħafna fil-ħolmi
Jekk le lest l-imbati u l-blu sakemm nara bil-ħolma s-sekk. Imma moħna biex nbaxxu l-ħattieħor li fil-barja biex naqtu xturna. Darba, Mandela kienet ieħor ma' ħbiebu u li fuq mejda wieħed li hu biss kinja. Mandela bat il-bodyguard tiegħu jistiednu jiġi jieħor fuq l-istess mejda miegħu. Dan ġie, imma kien inkollu qed jitried. Wara, il-bodyguard staqsi dwar dan. Dak qabel kien il-kalzrir tiegħi fil-ħabs. Kien jaħqarni u jittorturani u jżeblaħni blaħniela. Tul tortur li Mandela kien il-kap. Daqshekk! Ħliela! Stidilma! Issa dak-srir kien imur fuq. Iġerri xogħol. Naf minix qaddis. Nistaf ukoll li jibnidnem li qed jagħmel ħiltu biex ikun qaddis. U aħna nibqgħu nagħmlu dak li jaqblilna. Akkost li nġibu bwaj fuq ħaddieħor. Jew, nixtiequ żdedin lill-arna bit-tama li nidru aħjar minnu. Meta żomm il-rusa l-proxmu tiegħek. Se qed tixrob il-valenu int. Bit-tama li jmutu. Tiġġudikawniex fuq meta kelli suċċess, ma fuq meta otort. U rġajt qomtu s-soktajt nitqabad. Issa, u xini l-kuruna tax-xew fi żmien. Araw intom. Irrid inkun naf deni għamel. Salmu! Salmu! Aħna għandna l-liġi. Għaw! Skont il-liġi għandu jmut. Barra! Għamel lilu l-nifsus. Issa Pilatu kemm? Ma titkellimx. Ma tkellimnix. Lili! Bla klim u bla slim. Ara! Kif tridu jkellimkom jitlu
li għandi s-seta neħilsek. Taf li għandi s-seta nsalbek. Out! Fuqi. Ma jkollhom ebda seta. Biss jekk tingħatalek minn fuq. Jekk biex tifhem. Ħajtek tisliħ min fidejk għandu s-seta fuqek. Jien diġà nafu l-art li l-ħelsin għandu prezz. Jista' jkun ħajti stess. Għalhekk. Min tani fidejk għandu ħtija akbar. Wara! Ara bis-sultan tagħkom. Issa! Jekk titlaq lil dan, m'intix ħabib ta' Ċesare. Out of our lives! Issa! M'għandix sultan lil Ċesare. Intom, għajtmana! Iva, insana! Neħħil! Sabu! L-aħtija jirfdan id-der. Araw bintom. Tajni għas-sentenza. Aħna! Fuqa deħu! No problem! Fuqa lieta! Issa, fidwa tagħhom tisir. U kemm ma tħallux isir tixrid ta' dem iktar. Jien, Aħna! Ponsus Pilatus, prokuratur ta' Ġudea, nama li jint, Jesus Nazarenu Rex Leon! tistab ħati. Ħati! U bilna l-kol! Taqblu? Ma nistgħux ma naqblux jekk tridu taraw tisir. Int! Komuni! Titneħħa. Fuq sari! Moti Ġerusalem. Il-jum 25 ta' Marzu 2026! Ponsus Pilatus, għal Ċesare u għal Ruma. Aħna flimkien! Fil-kastija, neħtieġ sentenza ħarxa. Omma kilħas. Ħalluni ngħidilkom tal-aħħar. Fil-ħosor! Ħadbebbi! It is said, no one truly knows a nation until one has been inside its jails. Memxie bizzati! A nation should not be judged by how it treats its highest citizens, but its lowest ones. Dassek! Jajdu, poplu tkun tafu sew meta tkun doqt il-ħabs tiegħu. Bħali, u nazzjon tqiżux nobli meta taraf jisma' lis-setara. Iżda dawk l-iktar baxxi u minsija. Ma nafx għandu x'jaqsam ma' dan, imma kellu raġun Bertolt Brecht li qal miskinu dak il-pajjiż li jeħtieġ eroj biex jiġi fuq saqaj. Għajjintu. Mela, issa billu bil-ismejkom. Trejli, issa u ftit. Ħatkunu tifilmu għal-iktar qalb teatrali. Flimkien. Niftaw xorru l-kuħ. Fidejkom. Tlaqna. Tiġri
vjaġġ, rajtu, imxejja la ġemba post. Solidarjetà ma' dawk li aktarx man baqalhom saħħa jimxu sew. Minkejja li wrid minnhom għadhom żgħar fl-età. Din mixja tidher skabruża u makabra. Jidher huwa wkoll dawk li badu bihom. Mixja bħala dik bil-retorika tal-Kalvarju. Imma nibdew. Hemm xjuħ li qed ibatu għax weħidhom u jitħallew għarrieħ. Ela bagħathom, isruhom biss darba fil. Meta jasal xi ċekk, jew xi ministru b'xi rigal tal-miliet. U fuq din daħseb, dilessel, dibetel. Imma kemm raba jew ulied qed ibatu daqs jew aktar mill-leżiż tagħhom. Dawn mhux bil-fors xju. Ġralhom li tilfu kull sens ta' ħin jew post fejn qegħdin. Jew għalfejn jgħixu. Tistejja, demenzja, Alzheimer's u mint isem ieħor. Tabilħa, via dolorosa lihom u dawk li jduru bihom. Jieħdu ħsiebhom. Tlaqna! In-Nazzarenu mexa bejn wieħed u ieħor 700 pass. ċaqlem buta, jotor, daqqa lejn il-lemin u daqqa lejn ix-xelluk, lura u l-qudiem. Arkeoloġisti flew din il-mixja li tula tella in-Nazzarenu. Usta. Wara ngħidu aħna 135 pass. Għadda bis-swit il-menqa fejn il-lut kienu jinżlu jissafferu. Jafer għala xi daqqa ta' ħarta. U d-dejn li tar minn ma' wiċċu tħallat ma' dak l-ilma tat-tisfil. Bħal kalċi bejbit miżjud bl-ilma fil-qudnies. Kellimni l-professur. Ipprova jispjegali li hawn il-fuq minn mit-tip ta' marda demenzja. Martlet bil-pass, għadda mill-wesa, fejn jinġabru dawk il-barra mill-popolu, il-ġenti. Is-sokta jġor il-minduda tas-salib u ħalla d-deltina. Dak delli kellem u jeħles minn kull ħtija lill-bnedmin fil-ġinus kollha tad-dinja. Kien xemmin biex jitniegħi taħx gambetta biex jitfer mażarratu. Kien xab li reftek lejn il-Veronika u wara bejn wieħed u ieħor 400 pass. Ġi viċin roqa tal-art li jgħidu li fuqha Abraham issejjaħ jissagrifika lill-ibnu 2000 sena qabel. Iżda l-missier slibni stess ma ħellisilhux. Li ta' twajba bdew jitħasruh. Li ma xirin ewtejn u jgħal minduda. Int! Ejja!
biduħ jintilef minn sensier. Bdew jitħasbu li ma jmurx ma jwassalx sal-aħħar. Dan, imma maħax, dbatijietna, ħat-tislim tagħna u li tjerfaħhom kollha. Huwa minnu li jagħtu u li jsammarhom ma' salibu, iju tissokta l-fidwa. Iżda jekk ma ħallajtux, mossa ċadilu. Qiegħed. Sinju, Ġesu, Kristu, ikellik ħniena minni. Dik talba li tellim bija l-miżew biex tkeċċi xjuti. Wara dan it-tewġi kollu, iddeċidejna li ntwallu. Kienet qed kedet barris u aħna magħha x'jifdal fih dak li jkun. Ma minnu għalhekk Kull sura ta' tbatin, kull il-tajl, ġieli moħbir u magħruf minħadd. Dan kollu, aħna nkomplu l-fidwa li wassal għal-tmiem hawn. Id-batija hija maġuna mal-umanità tagħna. Walla l-imbierek iqaddisha. Fil-proċess tal-fidwa tagħna l-mitimbin, ħalla wisa għas-sem tagħna fiha. Inkisser bil-qtieħ ta' nifs u jaqgħad kollox mas-salib tiegħu. Qed ikompli l-fidwa tal-ħolqien kollu. Id-dinja tagħna qed iżżomm sħiħa bek. U bek tissok tad-dur ma tisbroffax minħabba l-ħażen li fiha.
Wajma, klimt aħjar insalbu. L-istess ħin, duru minn usalla bħalu. Fis-żmienna. Araw taqblu x'ma. Jekk tkun qalbek safja. Jekk temmen, mela temmen ukoll qed tistalbu bil-ħubiek. Min ma jemminx, jista' jitqies li xorta qed isalbu. U min jagħti pendet l-inċertezza, għandu x'jemmen jew ma jemminx. Naħseb qed isalbu wkoll. Mela, il-koll qed insalbu. So, aħna Insalbu, fisimmu. Il-kol. Ftaħru li ma tistgħux tibqgħu gallerija. Believing in him, not believing or uncertain about it. Catch 22. You, we are all in it together. Crucify him. So, assisin il-perġimes dejjem. Mexxu. irġiel, muskoli sanzu. Sarin. Soldati, swat. Il-kol. Aħna. Effektiver at its best. Tlaqna. Jaħdem żin fi żmienna. Irridu
xi xaddew dawn qabel u wara xi trasferimenti. U hemm l-għaxra fil-mija tal-punt tal-lum. Sħab li jiffiq imma ma jistax jirnexxilhom ikollhom dajja xi veru. Dawn kellhom. Is-sib ta' dawn. Naraw jiġi xemija. Jiġi. Naraw jeħibsu. Ħeles oħrajn. L-istess. Inser mis-salim. Mislinna. Linda. Il-Messija, is-Sultan ta' Izrael. Issa. Għaw fost ta' nies. Għallima. Għadlima ta' bulti. Malti u barranin. L-ħin ta' xogħol tagħhom sar infern. Jgħidu bħalna. Man. Mina. Fikri il-mulejn bidana. Ixtikel għalek. Ħajja ħaj salvahu. Jakġaħu. U għal. Jien. Milana. Ewa. La ma sabata. La ma sabata min għanatija. Din mija taħna għallatija. Għallatija. Ijarix. Tlaqti. Ikom. Tu. Ħanaraw. Dawn. Miex għana. Fosna. Issa. Unemmu fil-mufir. Inġibulek fuq dil-Golgota karba ta' oħrajn fostna. Għamil ħaġa. Inint. Issa. Jien dejjem rajt fil-buċċi. Fuq il-post tax-xogħol nagħmel jgħidi biex nimxi subajja dritt. Ma dan l-aħħar nemmu li għandha ħajja ġerġiet fostna. U l-aħħar supervisor l-ewwel fuqna. Din l-irġiel dawrhom kollha ċerpidati. Qiegħdhom ċieli, nej. jien qatt ma ngħidha wiċċ. Ifferanzjat. Darba daħlet warrija bil-ħabib biex tagħmel kafè u ttantatni bi kliem maġin provokattiv għazzardatti kran famijaj. Waqfilha. Tettinajt werza sansi tranka ġarti teknem sa' minn fuqa. Segħet li sħabi xut li nrid nistopra. Kol issejja noqdu superjuri. Sħabi xedu kontrija. Zammew maħħa. Kellhom il-fuqa meblut. Beżaw li tikxefilhom. Fiftit kliem. Ta' spiċċa imkeċ. Din zonorat. Iż-żewġ ta' ximħila. Kont għadu moħħirriek. Min għalija li jħobbu. Kien ibabas. It-tarbija twildet. Ngħid biss biħtiġijiet differenti. Tala għal ftit imma ġeru. Firtlu, għax min għalija nidem. Reġa għabbira. U wara ftit reġa' tela u poġġa ma' waħda ta' 17. Kienu differenti. Imma bħallhom. Għallula kliem bħal dislexia, diskalkulja, Iktar. autism, ASD, ADHD. Jum fost l-oħrajn, għallena jisat sekonda. U żgħira ħarbitli. Kien ħajtajjara mutur. Is-sewwieq kien għaddej, traxnat. Kien ġibet xi-linja. Hema jiruni. Min wara dara għalu, imma kif iġib tfal fid-dinja, bla ħilla li mħossibhom. Vera. Abba. Ba. Missi. Afrin. Għalissa ma jafux xikun li jgħidu. Xikun li jgħidu. Dawan kif jistaw jibdu. Et intekkux et jgħid fil-klieb tiegħek. Dawn il-fejn inqalaw issa. Jeħtieġilna nħadmu l-odda tal-mafra sew. Forgiveness, aħna. Nafusna stess l-ewwel. Nammettuha. Aħna l-kol minn il-big kbar. Imma barra li nilqgħu il-mafra li nistgħu binna, jeħtieġ li nsawduha fuq minu dajjek.
Bissima sinċira. Imma kif taraf li jeħtieġ? Jew kif għandek taħfel? Jew x'tagħmel wara li taħfel? Meta tkun inti fis-soċjetà tibqa' ma taħfirlekx. X'tagħmel? L-aktar meta tkun qed ġifittju. Seks. Jom tal-azzart. U n-nies tal-Basafja, is-soċjetà tibqa' tfakkaru. Tajjeb, iġifieri aħna fl-iktar jibes tal-ħajja nitbismu. Ħafna drabi ħarġuta. M'hemmx tama għalija! Inti tħol magħna ta' Inti Ejja! Għandi raġġ. Sit. Għandi raġġ. Kostbarx lips, can't smile. Għandi raġġ. Għal-ġustizzja. U l-maħfra. U l-lewa. Ma'kom infuskom. Kalma. F'din id-dinja mħadba tagħkom. Ejja! Għandi. Bilanċ. Bilanċ. Intom ma tistawx tinalla. Lil min qed tajdu dan? Lilna. Kif ma rridux nammettuha. Aħna taħt l-istess kundanna qegħdin tal-mewt. Il-koll nifkin barra. Aħna nies ħiesa. Ukoll l-istess nub li ħassarna quddiem l-imħabba bla tarf tiegħu. Huwa fisa kbira. Imma hu m'għamel qatt xejn ħażin. Minn fuq refa' fuq l-ħażen tagħna. Mela, mlin imbaxxu rasna u nagħmlu tagħna xejn għal-dinja ħjar. Liem! Ġesu! Ftakar fija meta ġisar illum stess. Tkun il-ġenna min. U meta ma kienet fadallu għal l-aħħar kif sib xjatina. Ma! Imma! Mara! Mara! Dan ibni! Binti! Ara! Di! Oh! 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 Kom il-kol! Tetelestaj. Missi. Abba. Fidek. Jien. Nervi. Ruħ. Inkella ma nistawx nifhmuh.
daħanu l-vjaġġ lejn dak li kien jgħaddi bħal ziffa. Imma hekk biss jista' jkun. Tetelestaj. Kollox. Mitfu. Tassew dan kien li bendalla. Kemmu sabiħ li fdel l-isħab imtaqal biex tara tlam zazuh għajnejk tal-qom. Kemmu sabiħ li turqot u tistemma u tibqa tara tlam mal-kem tiftaħom għasibt. Kemmu sabiħ li teħx u tajjex darba fin wieħed bis ġuħin li ma jafx damma. Kemm u sabiħ li teħx zazu għal dejjem għax huwa żmien li jisrar kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fitluha bħal finżula issibek tmelles riħ parijiet. Ħalli il-qamar jilab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet. Kemmu sabiħ li titla l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet fija moħbija. Kemmu sabiħ l-immensi tkun mill-folla u ismek isir wen sal-qalbek biss. Għalli għax-xemx fitluha bħal finżula issibek tmelles riħ parijiet. Ħalli l-qamar jilab mal-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trot Kemmu sabiħ jisba bla ma jidlam, jew jidlam bla ma l-qalb bil-biża tħabbat. Kemmu sabiħ jekk tibqa' tinti l-kewba se jsib il-porzajiet fuq mewġ is-sabbat. Ħsibt kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib
biex terġa' tibda. Kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemnu. U nemnu naf għax lilu fanja ktibt. Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We've invited first class, now we're going to the executive class on Platinum, Emerald, Sapphire, and Ruby of those boards to Rick Lottery working car. Please come forward to the boarding. Also, I'd like to invite group number 1. Ladies and gentlemen, have your boarding cards out available. Group 1 is now boarding. And now I'd like to invite group 32, boarding groups 1 and 2, the first class meeting to the right lane, or executive class. Dal-bjat sissa għad ma sibniex dak l-imkien. Minkejja li fil-ġejna u dorna ma kon l-imkien. Għaddittana, sarna bniet. U rusa, lajna bħalla minn fuq l-istompu tagħna. Għajna ma sibniex il-kalma mixtieqa, stop il-vjaġġ tagħna. Tajjeb. Xejn, just thinking, no. Skurmentat. Iktar imħawda. Los. Fejn idna naslu? Ma nafux. Irridu naħarbu. Merħba f'Menzjar imkien. Nafżaw li bil-pagalli pakketti li tħallew il-knina li twil jinġabru jiġu skanjati. Barra menek, ikun investigat min jiġi biex jiġbora wara. Nola ma nħarbu għal-fejta. Imma fej se jissewa. Ma nafx, intom tafu. Sorpriża. Ħalti ta' fidejat rejsi. Imma d-nila biex ma taqtax il-flajs daqstek mieni. Għajmetna minn zbiħalla. Mux għarta minn tarasa, kena l-ħessil ta' reċta. Ħessil biex nizbarazzaw. U biex taxxa xogħla xarba babali l-affarijiet il-lejra. U kellna niġu l-airport l-erba ta' fil-għodu. Ejja, b'daqqa ċekkew. Bejta, dokumenti? Il-passaport. Ma jistax il-sibuk. Għakiex nasa. Għamil ID card? Kollox l-estit il-paws da li qabel marqat. Il-paws sejn. Jesus. U tras il-kurbija. Fejn għadar nifsi. Infakkar mara. Kompli fittex bil-mota. Sadattant naqdu l-oħrajn ta' warajn. Ma tajtux iġħad, il-komu t-għal bizbal. Il-wusni bla saħħa. Ma kif jem xi ħaġa mitlufa inti? Uġġi rasek bejn is-siba. Aktar hemm digrava. Għas fejjin, jew fejn iż-żabħa issa. Din tiġrilna kemm il-darba. Il-koll darba jew oħra naħarbu. Ninsew min aħna, fejn aħna u x'jagħmilna dak li aħna. U nħossuna umiljat. Bla saħ, bla xejn. Imma xorter mid-dinjità fina. Next! Sorry, ħafna s-sirita. Rita dal-ħodu kienet sejda. Għadu għazit s-sabaħ. X'qed ħares? Hemm xi ħaġa stramba fija? X'qed tara? Skużani ma jidher li għamil dik il-bagalja overweight. Jerġa' kienet fija t-xilta perikoluża. Ħaqni. Jien il-fissata li kull fejn imur irrid irrossu ġor xeba kwejjex miegħi. Jimporta, għandna qasbi, il-moħħi għax Marelli, ġejja tiegħi, morna nderebet sajjien. Tieħu xajjes. Għajt saħi tiġi għajtu. Jina se kun insejn xi ħadd jiġi għajnek il-bagalja.
Għalini ta' mutqali xogħol, kollha. Mhux ngħid kien kollox il-passa ta' parti organizzata u ħabbet kollox. Ix-naxxa ma' fis-nies ma' ġillandu dejjem qed tagħmel anke fil-Brexit. L-ewwel biex joħsijata. Ma ma tippretendi li m'għandux xi nabaħħa l-ewwel ħadd Ara kull tkellem ma' sħabek isolvuha bejnietkom, imma jekk jogħġbok, iddeċidi se tagħmel. Ngħidu biex se nagħmel, inti hawn ma papali kollha kemm huma. Għawek, tittalhom tal-ewwel Kulħadd, darba jew oħra fil-ħajja, ikollu jgħaddi minn fejn ma jixtieqx, ma' min ma jixtieqx. Imma dejjem hemm xi tagħllem u minn kulħadd f'kull waqt. La, jekk flok vaganza tispiċċa xi marda mhux mistennija. Jew jitraħu. Taf xi ħadd li kont taħlef għalih. Imma dak li mhux mistenni Tista' titgħallem minnu wkoll. Next! Kunġu, grazzi ħafna. Skużani, hemm xi ħaġa li sew niċċekkjaw hekk. Fini dal-ors. Taħlaq li xejn tista' tagħmel? Jien ma tmorqos kienu bin-nervi. Skużani, ara. Ismek hawnhekk fuq il-passaport u ismek fuq il-biljett ma jaqblux. Se jkollok tħallas penali u l-biljett isek. M'għandniex jew. Din qosbisa, ġa kelli fil-nofsija dak il-pulizija li waqqafni. Rid jagħmel il-breathalyzer, għalli għandi għajnejja ma mur id-dejja jitrodu. Biex ta' xaħar, sabni ta' xefixkum ta' xogħol fil-babor. U rajtu li jemmu li fiex nisbarazza, u mnabda, u li xborda li sajki. Isma' sinjura, timmi problema xejn. Kemm ħalas 50 euro u dirraġġali fil-biljett. Insomma, kart Iva li kart jindu wkoll. Minu ta' għamlu nġbor il-fuskali kella ħalas tal-omibila. Ġeja naqta. Ndejk. Oh, għaqla u il-fuskali tal-bira, bejja. Għax meħġor, ġizabnejsu. Għara li, bajtu fjana, jena, nħalsulkom kollu, xubak minn fuq, għottak warajja. Ingra u għarra. Dan jiġi fil-ħajja kull tagħmel xi ħaġa ġdida. U minn fuq, taf tal-familja stess, is-soċjetà. Kulħadd huwa dak li ma wiċċu. Imma hemm min japprezzak hekk kif int. Next! Tafu x'inhi l-aktar ħaġa diffiċli fil-ħajja, mhux it-titjira, imma t-riċetta li ma tistax tikkontrolla kollox. Issa taf. F'dan il-mitjan, kulħadd għandu boarding pass. Imma ħadd ma jafx se jħabbat wiċċu la jinżel. Kull ma tistgħu tagħmlu għalissa huwa li tħallu min jafu t-triq iwassalkom. Mela, dawk tal-ewwel ġejjin magħna wkoll. Għax rajt, daw tal-ċefinis nafu x'imkien, jisom biex fossew, iċċirinew il-Madalena fit-tisfin. Ija, daw huma. Kemm għajnu mara tatu. U lajjiet li żewwiġt il-Nazarenu bil-ħabib u kelli tfal minnu. Immintom, tħablux raskom dak li għajdu fuqkom. Is-sewwa dejjem jirba. Tippruvawx tifhmu kif. Meta tħobbu bil-għam, dak li seħ jaf ma tarawx. Intom, m'intomx tħarsu l-sew dan is-salib, ifju, fih Kristjan ġilba stramba, iżda fejjien, għall-ikbar dilemma tal-ħajja, id-batija. Tafuni, jien ma rridx ngħid il-ġol il-minduda, iżda wara ħassejta sew is-sliema tiegħu. Tgħiduli xi jfissirilkom għax ma nafx.
Hemm ħafna minn dak li jseħħilna li ma nistgħux infissru. Jien kont żbukkat. Dak li jfettilli jrid infatru dak il-ħin. Xumbu u batejt il-konsegwenzi. Kont raġel b'saħħtu u ma jistani ħadd. Spiċċajt tellif. Id-dawl rajtu fl-aħħar. Meta l-lanqas kont qed nistenni. Fil-ment. Il-Messija tagħna kien xhur tal-verità waħdanija. M'hemmx mistħija fil-faqar. Biss min iġib il-faqar fuq ħadd ieħor, dak imissu jistħi. Nammetti, ħadd kemm il-falza stikka f'ħajti, nitlob modrija, għatort kemm il-darba. U rġajt qomt, dejjem kelli f'moħħi dak, xi imkien lejn fejn rid nasal. L-ewwel jekk ikunu onesti ma' nfusna. Nejnu l-soċjetà tinbidel, billi l-ewwel ninbidlu aħna. Min irid iġib bidla li ta' bil-ħaq twassal għall-għaqda u l-armonija jekk tiġi kun onest u li hu. Il-bqija. Ejja għandi. Intom il-koll għajjin u mħabti. Kumlu għafu. Jien biss nista' nfarraġ. Il-ħajja sabiħa mhux meta minn għalik tkun kuntent int. Iżda meta taħdem biex ħadd ieħor ikun tassew ħieles u fis-snin. U naslu dak il-kien. Lajt tajjeb kull ħin u kol fil-batija. Ħinja, ħielsa u fis-sliema mill-ġdid. Sfigurat, tejtat liġi ftijaj, nisma l-karba kibja, taħti jew hija, nader naħfenejn. Bis, nasal nibdajjen, tal-wiċ li ma jistħi xejn.